wara l-lejliet. L-ossiġnu bżonjus li jrid isostnina għal 12 xahar. Jippurifikana mit-tniġġis taċ-ċelebrazzjonijiet. Waqt l-ikla kommemorattiva fl-ewwel ta' Jannar wara nofsinhar, għażilt li mmur indur f'toroq għaċċana għal ħajja. Bħal-kelb iblaħ. Nfittex b'kurzita x'ħad offrili s-sena ġdida. F'da ċimiterju ta' wara l-festi, inxammim u ndur laqqas naffej ħanqabbad neti rasi. Waqt li s-separi nagħlaq, waqt li l-karozzi qed jistennew li s-sidin tagħhom ilesta mill-ikla, jinħriġ tal-arja tas-sena ġdida. Ta' ambjent kajman illi ma jġelek ta' xejn ħlif dejr. Egoist jina Iva, jiet hawn illum. Nittama li dil-kalma, dil-pawza tkun is-sena tiegħi.